Issa il-ġuri tal-maksar daħal għat-tielet jum tiegħu bix-xhieda li kien imiss kien Francis Sant, il-persuna li rat il-karozza bomba tieħu propju quddiem għajneh. Dakinhar tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia nhar is-16 Ottubru tal-2017, Francis Sant kienet isuq mill-Mosta għall-Bidnija u wara bajneh li l-vittma tippanikja u tajat hekk kif kienet fil-karozza, ftit tal-mumenti biss qabel ħadet il-bomba. Huwa ta' x-xhieda tiegħu dwar l-inċident quddiem 9 ġurati li qed jisimgħu il-każ kontra żewġ irġiel li huma akkużati li fornew il-bomba, bomba li jintużat f'dan il-qtil. F'xhieda emozzjonanti li ta' Sant huwa rrimarka kif dakinhar kien innota xi ħaġa suspettuża, hekk kif karozza li kienet riesqa fid-direzzjoni tiegħu slowjat u resqet mal-ġenb ta' triq. Huwa tenna kif il-mara li kienet qed issuq li f'dak il-mument Sant ma rrealizzax min kienet tidher fi stat ta' paniku. Emozzjonat, Francis kompla jirrakkonta kif semaħħa tajjed mill-karozza tiegħu waqt li kellu twieqi mniżlin u f'dak il-mument il-karozza splodiet. Meta mistoqsi mill-prosekutur Godwin Cini x'għamel f'dak il-mument, Sant wieġeb kif hu weħel bidejh it-tnejn fuq l-isteering. Kien jinsab fi stat ta' xokk u ftit sekondi wara persuna oħra għaddiet bil-karozza tagħha. Francis spjega lil din il-mara x'kien għadu kemm esperjenza, hekk kif kien għadha kemm splodiet karozza bomba u li kien hemm mara f'din l-istess karozza u bekk talaba ċempel lill-pulizija. Sant kompla billi qal kif kien hemm partijiet tal-ġisem mal-art u anke tul it-triq u bekk beda jwaqqaf il-karozzi milli jibqgħu isuqu minn fuq il-partijiet tal-ġisem qabel ma waslu il-pulizija fil-post. Carmel Wallis Sammut ta' x-xhieda tiegħu wkoll li sibt filgħodu, residenti qrib il-post fejn il-hitman kienet josserva id-dar tal-ġurnalista fil-Bidnija. Dakinhar meta Caruana Galizia ġiet maqtula u wara karozza bajda. Karozza li sikwit kienet qed tkun fl-inħawi tant li reġa' ra f'nofsinhar. Ftit sigħat qabel ma sema l-esplużjoni. Meta mistoqsi jekk xi darba rax li sewwieq tal-karozza huwa qal li darba biss insertah u meta rah is-sewwieq inħasad. L-avukat Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed jassistu lill-familja Caruana Galizia f'dan il-każ, waqt li l-avukat Vince Gallia qed jassisti lill-familja Kirkop.